Latini bil-wienek kollok ġmil il-Malta għadix taqqat għal-waħda tnejn flimkien u ġejja u sejra tferra il-mewġ baedan u kbir mux darba u tnejn tinqabad baħar qawwi u krutin. Mewweġ tajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum narak jirtirġa min ta' Malta il-port il-kbir toffroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tawdex il-port kull filgħodu idmire it-tabija tiegħek tmur tħobb. Il-gżejjer tagħna taxxa x'intaqsam minn ġol fligu fejn xewqet il-edewa jarqu kull darba riedu. Dan kien fi żmien il-gwerra x'kien kont wettaq il-ħidma kont tiġi bombardjata tal-għadu tkun il-vittma. Mewweġ tajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum narak jinħirġa min ta' Malta il-port il-kbir toffroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tawdex il-port kull filgħodu ta' idmire it-tabija tiegħek tmur tħobb. Mewweġ tajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum narak jinħirġa min ta' Malta il-port il-kbir toffroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tawdex il-port kull filgħodu ta' idmire it-tabija tiegħek tmur tħobb. Mewweġ tajsa tagħna mewweġ tajsa tagħna mewweġ tajsa tagħna